Dan huwa Hayden Pesci, żagħżugħ ta' 20 sena, li għal dan l-ajt il-kbir ġabbar madwar 200 bajda tal-ajt għal Puttinu Kers. Intqajna ma' Hayden f'jum ħadd il-ajt fejn spjegalna kif bejn nhar it-tnejn u l-erba' li għadda wara li kiteb fuq il-midja soċjali dar madwar Malta kollha permezz tal-linja. Ma naspjega kif darba minnhom rid imur jiġbor il-bajt tal-ajt mill-Mellieħa u l-Isla. Għal kif minkejja li għamel dam sagrifiċċju huwa xorta ħass sodisfazzjon li jgħin lil ħaddieħor li għandu bżonn. Tem ta' 3 ijiem li ddur Malta b'tal-linja, ġifieri nametti kelli l-ġuħ ukoll, imma meta mbagħad morna u actually tajnihom dan il-bajt induna li d-batija tiegħi u tiegħek hija minuri ħdej il-batija li jħossu dawn it-tfal morta. Hayden għalmana kif waqt li kienet tixbor dan il-bajt tal-ajt huwa ltaqa' ma' diversi persuni minn kull tessut tas-soċjetà fejn miegħu stqarrew li għamlu dan il-ġest għax kellhom xi qraba li rċivew l-għajnuna ma' Puttinu Kers u anke forsi li żbaljaw fil-passat u rridu jpattu bl-għajnuna. Jiena għandi din il-frażi noħobb ngħid, ġiet il-kulħadd den il-ħadd. Ġifieri meta inti tagħti hekk xi ħaġa lil xi ħadd tkun ta' sosten il xi ħadd hija l-isbaħ sensazzjoni. Ma' dan l-istazzjon Hayden għalaq l-intervista b'appell. Tibżawx mill-perċezzjoni ta' nies jgħidu kaxettejn biex tidher jew hekk. Għejnu għaliex dak il-naqa' bil-qatra timtela l-ġarra jgħidu, ġifieri b'dik in-naqa' tkun qed tagħmel differenza lis-soċjetà żgur.